Bosta qwiel huma l-fdalji u t-tagħlima ta' ħrejja fustejjer oħra. Il-folklorista Giusy Gatt libes il-kappell ta' rakkontatur u qasammana xi stejjer li minnhom tnislu xi wħud mill-qwiel li waslulna ommijietna u missirietna. Jekk inti llum tgħid xi ħaġa u jien ngħidlek ej tappa, sewwa nafu nittama li għadha nafu xi tfisser dik ma biex tkun taf sewwa trid ukoll tkun konxu tal-istorja tat-tifla u l-ġgant. Le, il-ġgant qabad tifla u kien jitmaħħa sewwa sakemm tismen ħajkun jista' jaqliha u jikolha. U darba il-ġgant qalla lit-tifla qalla smani ħana se ninżel fil-bira x'għandi ħafna għaġġ, ħanixrob ħafna. Issa meta ngħidlek itfali l-ħabel ħankun nista' nitla'. U din fl-aħħar qalla Mari għal itfali l-ħabel, dik qaltlu ej tappa. Alla appa. U għatlu l-ħabel skappa u tefgħatlu l-ħabel fil-bir u bil-ħabel fidu da ma jistax jitla' sewa u marret iċċempel il-pulizija u ħaduh il-ħabs mbagħad il-ġgant. Jiġifieri l-puntu li biex tifhem qawl trid tkun taf l-istorja li hemm warajh. Sewa ngħidu aħna anki l-espressjoni il-kbir għadu ġej, aħna naħsbu li toqgħod weħeda. Imma fil-fatt il-kbir għadu ġej jipparti minn ħrafa wkoll illi illum tista' insejnija li mhux se noqgħod ngħidha issa nfittxuha fil-kotba. Ngħidu aħna meta ngħidu tal-aħħar ibaħħar. Ukoll hemm problema ta' xi tfisser din, x'iridu ngħidu biha. Tal-aħħar ibaħħar jagħmel il-bħur, jiġifieri jinċensa, jew ibaħħar isiefer. Sewa dik x'aktarx. Li hija espressjoni li tkun intqalet f'xi ħrafa antika li għandha storja, imma li ma llum intasit. L-istess ngħidu aħna meta ngħidu nurik il-qamar fil-bir, pereżempju, dik minn fejn xejja. Dik f'dal-każ mhix semitika, għax it-Taljani jafuha, la luna nel pozzo, jekk tmur Sqallija u l-Kalabria tara ħafna postijiet jisimhom hekk. Dik ukoll inti jekk trid tara l-qamar suppost li tolli wiċċek sewa taraħ fis-sema. Jekk inti taraħ fil-bir u xi ħadd jgħidlek hemm hu l-qamar għax ikun qed titħak bik, le, ġifieri l-qamar suppost fis-sema taraħ, mhux fil-bir. Jekk taraħ fil-bir ikun hemm problema. X'aktarx kienet tfisser qabel illi issa issibu semek, insiblek kappell jiġik jiena, nurjek il-qamar fil-bir ġifieri nitrikjak, ħanużna dik il-kelma. Issa bil-Malti peress dik espressjoni barranija saret tfisser illi imbambalulek dik il-kelma, meta ngħidu issa nurjek il-qamar fil-bir issa tara x'se nagħmellek. Hekk kienet tfisser. Għax l-espressjonijiet jinbidlu, imma jkun hemm sfond. Ikun tajjeb ħafna naħseb jiena li nkunu nafu l-isfond tagħhom u fejn ġej. Aħna għandna wkoll ngħidu aħna ċertu kliem illi juri għarfien ta' leġendi antiki. Ngħidu aħna ngħidu Marzu Marzellu in-nanna ħarqet il-moxtu r-rixtellu. Illum trid toqgħod tfiem u tiġġieled xi jfisser il-moxtu r-rixtellu. Imma il-moxtu r-rixtellu huma żewġ partijiet importanti mill-makkinarju tan-newl illi n-nanna kienet tinseġ fuq. Iva, hemm il-moxt ukoll u hemm ir-rixtellu anke fin-newl. Naf li r-rixtellu tfisser gejt ukoll. Imma f'dal-każ tal-proverbju qed jgħid illi f'Marzu tant għamel bard illi n-nanna biex tgħix kellha taħraq parti integrali mill-makkinarju tan-newl li kienet tiddependi fuq biex tilbes. Din hija parti minn storja qadima li magħrufa fil-Lvant tal-Mediterran. Illi x-xhur xi kultant ma jkunx Marzu ma jkun frar, pereżempju, jimpikaw ma' xulxin min se joqtol lix-xieħa. Kien hemm ukoll xi superstizzjonijiet jew twemmini li llum m'għadux daqshekk magħruf insomma. Dik illi kiedulek in-nhar ta' Sibt f'xi ħin jew ieħor trid toħroġ bil-fors ix-xemx. Għaliex kienu jgħidu li nhar ta' Sibt il-Madonna taħsel il-ħrieqi tal-bambin. Allura bil-forsi li tikollha daqsxejn xemx biex nixxifa. U dinha ommi kienet tagħmilha ħafna pereżempju u n-nanna u ibqa' ċerti li b'xi mod jew ieħor sakemm ma tkunx veru sfortunat. Nhar ta' Sibt f'xi ħin imqar għal ftit toħroġ ix-xemx imur sħab f'Malta mhux hekk sakemm ma tkunx xi ġurnata ta' ċlampu kbir.
Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.